A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tfakkar il-San Ġwan Marija Vianney. Qaddis li mhux infakkar għall-intelligenza akkademika tiegħu, però żgur infakkar għal qalb kbira li kellu u l-imħabba lejn il-konfessinarju. Il-qalb kbira fil-ħnina Alla u l-konfessinarju biex jaħfer u jagħti l-pariri tajba. Ejjew nitolbu dan il-qaddis li aħna nfittxu l-mulej fil-ħnina kollha tiegħu, mod speċjali anke fis-sagrament tal-qrar. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna
għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla ta' seta bla tarf, inti għażilt lis-saċerdot San Ġwan Marija Vianney u żejjintu b'ħeġġa tal-għaġeb fil-ħidma tiegħu bħala kappillan ta' parroċċa. Għamel li bl-eżempju u t-talb tiegħu nirbħu aħwa oħra fl-imħabba għal Kristu u li magħhom niksbu l-glorja ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Il-kelma li ġiet lil Ġeremija mill-mulej. Dan jgħid il-mulej Alla ta' Iżrael. Ikteb fi ktieb il-kliem kollu li għatlek. M'hemmx fejqana lik, il-ġerħa tiegħek ma tiddewwix. Ma hemmx min jieħu f'idejh il-kawża tiegħek, għal ġerħietek m'għandekx duwa u fejqan. Ħbiebek kollha nsewk, mhumiex ifittxuk. Għax minħabba l-kotra ta' dnubietek sawwattek bħalli kieku kont l-għadu tiegħek u ddibtek bl-aħrax għax kibru qatih ħtijietek. Għalfejn tajjad bil-ġarħa tiegħek? Ma tfiqx mid-benġil tiegħek minħabba l-kotra ta' dnubietek għax kibru ħtijietek jien ġibt fuqek dan fuqek. Ek jgħid il-mulej. Araw, se nbiddel ix-xorti ta' tienet Ġakob, sanħen għall-rejjex tiegħu. Il-belt tinbena fuq l-għolja tagħha, jerġa' jitla l-palazz fejn kien, u minnhom joħroġ għana ta' ratti l-ħajr u għana ta' ferħ. Inkattarhom u ma jkunx ftit, inkabbarhom u ma jiċkinux, u wliedem ikunu bħal qabel u qudiemi tinġamar ġemagħthom. Jiena nikkastiga l-akisi tagħhom. U l-prinċep tagħhom ikun wieħed minnhom u l-mexxej tagħhom joħroġ minn nofshom. Jien irresqu lejja u hu jersaq lejja. Għax min se jissogra jersaq lejja minn rajħ, oraklu tal-mulej, u intom tkunu l-poplu tiegħi u jiena nkun Alla tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Flimkien? Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek mulej u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. U jisma' t-talb tal-mitluqin, ma jistmelx it-talb tagħhom. Flimkien? Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Jinkiteb dan għan-nisel li għad jiġi. Il-poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej ħares l-isfel mill-loli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-krib tal-ilsira biex jeħles l-dawk li huma għal-mewt. Flimkien? Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. U li til-qaddejja tiegħek ikollhom darhom, nisilhom jibqa' għal dejjem quddiemek. U hekk jixxandar f'Sion isem il-mulej, u f'Ġerusalemm it-tifħir tiegħu, meta l-popli flimkien jinġemgħu u s-saltniet biex jaqdu l-mulej. Flimkien? Il-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu dak li jgħidilna ibnek.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien xi Fariżej u kittieba minn Ġerusalemm resqu fuq Ġesu u qalulu dan il-għala d-dixxipli tiegħek jiksru it-tradizzjonijiet ta' missirijietna għax huma ma jħallsux, ma jaħslux idejhom qabel jieklu. Imbagħad sejjaħ lil-foll għalejh u qalilhom: isimgħuni u ifhmuni. Mhux dak li jidħol mill-fom jitebba l-bniedem, imma dak li joħroġ mill-fom dan hu li jtebba l-bniedem. Resqu lejh imbagħad id-dixxipli u qalulu: taf li l-Fariżej skandalizzaw ruħhom meta semgħu din il-kelma? Iżdu weġibhom: kull siġra li ma ħawwilix missieri li hu fis-smawiet tinqala mill-għeruq. ħalluhom dawk omja immexxija mill-omja. Jekk kama jmexxi lil ama ieħor, it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-kliem anqal u l-eżempju ikaxkar. Hekk jgħid il-Malti u din hi verità. Għax aktar iżżomm f'moħħok dak li jagħmel xi ħadd milli l-kliem għax il-kliem bħal rieħ itir malajr. Ma l-eżempju jibqa' stampat f'moħħok u f'qalbek. Dawn il-Fariżej li ltqajna magħhom f'din is-silta tal-Vanġelu llum jidher li kellhom ħafna kliem, imma ma tantx kellhom eżempju tajjeb. Kienu jaraw minn barra u ma kienux iqisu għaliex dik li San George Preka jgħid l-intenzjoni retta. Dik l-intenzjoni li aħna kontinwament irridu narblu qabel kull emil tagħna. Għaliex qiegħed nagħmel hekk? Xi fisser li qiegħed nagħmel hekk? Ngħiduha kif inhi. Tkażaw għax qalu ma ħaslux idejhom. M'għandux ma jaħsilx idejh wieħed qabel jiekol, imma huma tkażaw mhux għax tant beżgħu li dawn id-dixxipli l-apostli jieħdu xi mikrobu jmutu tafux. Le, tkażaw għax ma obdewx it-tradizzjonijiet li inti qabel tiekol taħsel idejk. Tradizzjoni, mhux għax kienu jemmnu u jew kienu jħossu li qal xi ħaġa għad-dixxipli u l-apostli tal-mulej għalihom, imma importanti kien li dawn jaħslu idejhom biex jidhru li qegħdin jobdu it-tradizzjonijiet. Ġesu bl-ebda mod ma rid jgħidilhom bravi għaliex intom ma ħsiltux idejkom qabel kiltu, imma rid jgħid ukoll lill-Fariżej li m'għandekx tiġġudika dak li isir, ħallih min jagħmilha il-ħaġa jiġġudika quddiem Alla x'qiegħed jagħmel, dik ngħidula nerġa' ngħid intenzjoni retta. U l-intenzjoni retta tidher f'kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu. Il-profeta Ġeremija fl-ewwel qari llum ukoll Alla l-imbirek jew aħjar mod figurattiv jgħidlu ikteb dak li qed ngħidlek. Ikteb u tħalli xejn barra, inkella ma jkollokx fejqan. Ġifieri, il-profeta Ġeremija tant kien konvint minn dak li qiegħed jgħallem li qiegħed jgħid irrid nikdbu dan li qed nagħllem, dan li qed ngħid biex ma jitħassarx. Għax jiena qiegħed ngħid dak li għandu jgħid il-mulej u allura dak m'għandux jitħassar. Alla l-imbirek ikellimna kuljum biċ-ċirkostanzi kollha ta' madwarna. B'dak li jiġri madwarna, b'dak li ngħidu ma' min niltaqgħu, u għalhekk aħna rridu kontinwament naħsbu x'qed ngħidu, x'qed nagħmlu. Ħalli qatt ma nitbedu mill-intenzjoni retta u mhux biss napprezzaw kull persuna imma nkunu kapaċi ngħixu ma' kull persuna.
Għaliex aħna mhux bnedmin li qegħdin niġġudikaw, imma bnedmin li rridu nħarsu lejn l-oħrajn bl-għajnejn talla l-imbirek. Ejjew issa impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbirek u niftakru fil-Knisja. Il-Knisja li bil-fom tal-Papa kontinwament qed tisħaq għal paċi u għal ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Verament biex il-kliem tal-Knisja li ġej minn Alla ma jaqax fuq widnejn torox u fid-dinja verament isseħħ il-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex iħares lejn il-mulej Alla li ma jqarraqx imma jħares lejn il-mulej Alla b'fiduċja u b'fidi li se jemmen li se jsir dak li hu tal-aktar ġid għal dak li jkun f'dak il-moment. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżies tagħna mejtin li nemnu li issa huma wara din il-ħajja, ħajja li jgħixuha b'intenzjoni retta kemm jista' jkun, issa jmorru jgawdu l-Alla l-imbirek fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex fir-relazzjoni tagħna miegħek u maħutna l-bnedmin jipprevali mhux it-tradizzjoni daqskemm l-intenzjoni retta f'dak kollu li naħsbu ngħidu u nagħmlu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna int li inti d-dawl tal-ħajja tagħna. Inti li inti t-triq li turina il-mixi tal-ħajja. Tħallina qatt nagħmew u ma nirriflettux biżżejjed fuq il-kelma tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lil-kobor tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Marija Vianney. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex din l-offerta li xieda tal-glorja u s-seta tiegħek tatina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kollum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Ġwan Marija Vianney, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaha fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, Qaddis, Qaddis.
mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Ossanna fl-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Ossanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżies tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, San Ġwan Marija Vjani, il-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna nejxu b'intenzjoni retta ta' aħwa u liedu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek is-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda
li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb ejjew insellmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi tnubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu bis-saħħa ta' din it-qarbina mqazza, għamelu Alla li tista' kollox, li nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' San Ġwan Marija Vjannej biex bla qiegħda nagħtuk ġieħ minn qalbna u ma nejjew qatt naħdmu bl-imħabba għal ġid ta' kulħadd bi Kristu Sidina. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith.
Isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħle sejna wieqaf magħna. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tan Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord wereq l-araq tad-dem. Sirna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek jiġi saltnatek, ikulli titint kif istemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim birkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tan Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Mistierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, jiġi saltnatek, ikulli titint kif istemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrina d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlob għalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Lima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkajnt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija. Meta s-Sinju tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewq. Mixxierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Lema lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn
tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija meta s-siru ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, jiġi saltnatek, jekk titint kif fis-semek da fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Prima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkajn fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-siru tagħna Ġesu Kristu miet għalina u għal dnubietna fuq l-għowda mqazza tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Prima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Prima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Prima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Prima ammen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak,
مباركة أنت في وسط النساء، مبارك الفرط tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlapalina mid-dimbin issa u fissija tal-mawtana. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbarka int fost in-nisa, u mbarak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlapalina mid-dimbin issa u fissija tal-mawtana. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbarka int fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlapalina mid-dimbin issa u fissija tal-mawtana. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijek, mbarka int fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlapalina mid-dimbin issa u fissija tal-mawtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, għarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kolla, u għejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Slim għalik, li l-ek najtu għali xaħna t-trufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfku, dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, daw għalejna dawk il-għajnejn tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament, lil-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni, Marija. Skont il-fema tal-Papa għal-bżonnijiet tiegħu, missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbarka int fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u Malla, itlapalina mid-dimbin issa u fissija tal-mawtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-irwieħ tal-purgatorju għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om li zjed Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistfoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġer. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. ċebba kollok għaqal. Itlob għalina. ċebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. ċebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. ċebba kollok seta. Itlob għalina. ċebba kollok ħniena. Itlob għalina. ċebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' stema. Itlob għalina. Tewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Paraċ tal-migranti. Itlob għalina. Paraċ tal-imniktin. Itlob għalina.
Għajnuna tal-insara, itlob għalina, Sultana tal-Anġli, itlob għalina, Sultana tal-Patriarki, itlob għalina, Sultana tal-Profeti, itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Marti, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġini, itlob għalina, Sultana tal-Qaddisin kollha, itlob għalina, Sultana mnista mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, Sultana mtella s-sema, itlob għalina, Sultana tar-Rusarju mqaddes, itlob għalina, Sultana tal-Familja, itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfridna nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen għalina, Lopalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlisin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, itlob għalina, San Sebastjan Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, San Juan Maria Vianney, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, għallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu,
Imbirka l-kbirom Talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wam. Imbirek San Giuseppe, Arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.